Studju dettaljat tal-Bank Ċentrali ta' Malta innota b'mod ċar li kieku pajjiżna kellu jiddependi fuq l-interconnector biss, it-tkabbir ekonomiku kien ikun inqas minn dak li kellna. L-istudju li kien ippubblikat fl-aħħar jiem ikkonferma l-impatt tal-impjant tal-gass f'Dellimara fuq l-ekonomija Maltija u jibni fuq studju li kien sar fl-2016 minn esperti barranin. Din id-darba l-esperti Maltin u Taljani ikkwantifikaw il-fatt li pajjiżna ma baqax dipendenti biss fuq l-interconnector u l-power stations li jużaw il-heavy fuel oil. L-istudju jgħid li bil-livell preżenti tal-prezz taż-żejt, l-użu esklusiv tal-interconnector kien itejjeb il-ġid nazzjonali u l-pagi għalkemm x'aktarx ma kienx ilaħħaq mad-domanda. Però ir-riċerkatur tal-Bank Ċentrali ikkonkluda li l-użu tal-power station il-ġdida wassal għal titjib ferm akbar għall-ekonomija ta' pajjiżna mill-użu tal-interconnector. Tant li permezz ta' dan l-investiment, il-ġid nazzjonali ta' pajjiżna huwa kkalkulat li kiber b'2.5% li hija żieda ta' madwar 240 miljun euro. B'riżultat ta' dan, il-poter tal-akkwist tal-familji tjieb b'1.8%. Dan ifisser madwar 340 euro aktar fil-bwiet tal-familji. L-analiżi li saret mill-Bank Ċentrali ta' Malta saret bl-użu ta' mudell makroekonomiku avvanzat ħafna. Ġie konkluż li f'każijiet fejn il-prezz taż-żejt ikun baxx, il-qalba għall-użu tal-interconnector kienet se twassal għal tnaqqis fil-ġid nazzjonali ta' pajjiżna għal madwar 0.3% u tnaqqis fil-pagi ta' 0.4%. B'kuntrast, l-użu tal-impjant tal-gass naturali f'sitwazzjoni bħal din wassal għal titjib ta' 1% fil-ġid nazzjonali, jiġifieri żieda ta' madwar 96 miljun euro u titjib fil-pagi ta' 0.5% madwar 100 euro aktar fil-bwiet tal-familji. Barra minn hekk, il-mudell avvanzat tal-Bank Ċentrali jindika li jekk il-prezz taż-żejt kellu jola, l-użu tal-impjanti tal-gass ifisser tisħiħ ferm aqwa tal-ekonomija tagħna. Li kieku l-prezz taż-żejt kellu jitlaq għal $90 kull barmil, jiġifieri il-prezz li kien hemm fis-swieq internazzjonali bejn l-2010 u l-2014, l-użu tal-heavy fuel oil kien ikun ifisser li l-ekonomija tagħna tkun 3.7% iżgħar milli se tkun issa li għandna l-impjanti tal-gass naturali, filwaqt li l-pagi ikunu 2.8% anqas. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.